Natukom il-lejla tajba. Nilqowkom għal din ix-xandira diretta mis-santwarju parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex fejn matul il-ġimgħat li ġejjin, il-ġimgħat tal-żmien qaddis tal-Għid, kull nhar ta' Ħadd fis-7 ta' filgħaxija se nkunu qegħdin inxandru permezz tal-mezzi soċjali ta' djoċesi tagħna il-Lezzjo Divina għal dan iż-żmien qaddis tal-Għid. Illum il-Ħadd tal-Ottava jew kif inhu magħruf ukoll il-Ħadd tal-Ħnina Divina. Father Richard Nazzareno Farrugia, rettur tas-Seminarju Diċesan, se jmexxi l-Lezzjo Divina f'dan it-tieni Ħadd tal-Għid. Għalhekk nistednukom biex tibqgħu magħna sabiex inħallu l-kelma tal-Alla ddawwalna bid-dawl ta' Kristu Xoxt. L-Ispiritu Santu il-mulej ma'kom. Nitolbu. Mulej Ġesu, nitolbuk sabiex tonfoħ fuqna il-koll l-Ispiritu qaddis tiegħek. Inti li tajt ħajtek għalina fuq is-salib, inti li qomt rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt, sawwaq fuqna dan l-Ispiritu tal-ħnina tiegħek. Atina l-grazzja u l-fidi sabiex aħna tassew naslu biex nistqarruk li inti l-mulej tagħna, li inti Alla tagħna. Fakkarna mulej bl-Ispiritu qaddis tiegħek bliema ħasil aħna ġejna mnatfin, bliema spiritu aħna tnissilna mill-ġdid, bliema dem aħna ġejna mifdija. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar filgħaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Is-sliem għalikom. Kif il-Missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dunubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu: Rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qgħad f'nofshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u ara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi walla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li ma humiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħil lilek Kristu.
jew inħallu dan il-Vanġelu li xxandrilna f'dan il-ħadd, it-tieni ħadd tal-għid anki idawwal il-ħajja tagħna. Aħna nifirħu bil-qawmien ta' Kristu mill-mewt. Is-silta bdiet b'dawn il-kelmiet dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Dakinhar fil-għaxija huwa ħadd il-għid. Hekk ninsabu fil-Vanġelu skont San Ġwan, il-kapitlu 20 li jiftaħ appuntu b'Marija ta' Magdala li filgħodu kmieni kif ikun għadu id-dlam tmur fejn il-qabar u ssib il-qabar vojt. Imbagħad tmur tgħid id-dixxipli hemm xmum Pietru u hemm anki d-dixxiplu li Ġesu kien iħobb jiġru lejn il-qabar u jaraw il-qabar vojt, il-faxex għal ġenb, il-maktur mitwi. U l-Evanġelista jgħidilna li sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Imbagħad Ġesu li jidher lil Marija ta' Magdala u jitmur tgħid lid-dixxipli rajt il-mulej imma ma jemmnuhiex. U issa fil-għaxija ikompli dan il-jum, dan il-Vanġelu. U diġà minn dan kollu nistgħu nindunaw kemm il-fatt li Kristu qam mill-mewt jitlobna iż-żmien sabiex nifhmu aktar xi fisser għalina li l-mulej qam. Huwa faċli temmen li l-mulej ġie mislub u miet għaliex hija esperjenza umana li nistgħu b'xi mod naċċettawha imma xi ħaġa tal-fidi li jiena nemmen li dak li tela fuq is-salib, dak li miet qam tassew mill-imwiet. U għandna bżonn żmien, hekk din is-silta turina u x'hekk kemm mhux faċli tipproċessa, tomoda u tniżżilha li Ġesu tassew huwa rxoxt. Naraw id-diffikultà tal-Apostli imbagħad anki ta' Tumas fli jemmnu li tassew Ġesu li kien mejjed issa huwa ħaj. U allura m'għandniex għalfejn aħna naqtgħu qalbna u hemm bżonn nitolbu lill-mulej jagħtina il-paċenzja magħna nfusna biex insibu ħin u nomodu din il-verità kbira li tixtieq iddawwa lill-ħajja tiegħi mhux xi ħaġa li m'għandix taqsam miegħi, mhijiex ħrafa din li Ġesu qam mill-mewt. U naraw anki l-paċenzja tal-mulej magħna, l-mulej jistenna wkoll sabiex aħna narfu li hu qam, li hu fdina. Infatti interessanti li kif jgħid Pietru fid-dar ta' Kornelju fl-Atti tal-Apostli, hekk Ġesu ma ddeċidiex li jidher irxox lid-dinja kollha. Imma der lil ftit mhux lil kulħadd. Għaliex jixtieq li propju aħna naslu li nilqgħu ir-rebħa tiegħu fuq il-mewt u fuq id-dnub bl-esperjenza tal-fidi, b'esperjenza li tmiss il-ħajja tagħna, bi vjaġġ li jiena u inti rridu nagħmlu f'qalbna. Għalhekk żmien lejt twil 50 jum u laqqas dan huma biżżejjed. Kif jgħid wieħed Qaddis Sant Atanasju, hekk minn ħadd ilgħid sa jgħid il-50, dawk il-50 ġurnata qishom jum wieħed ta' festa, qisu il-ħadd il-kbir. Għandna bżonn dan iż-żmien kollu biex aħna nkunu nistgħu mhux biss ngħidu bil-sienna imma b'qalbna li Ġesu l-mulej huwa irxoxt. Anki jekk fil-liturġija it-tieni ħadd tal-għid huwa id-Dominika Inalbis, jiġifieri il-jum li fih dawk li tagħmdu l-adulti hekk fil-velja tal-għid jiddeponu, jinżgħu l-libsa l-bajda li jġorru għal ġimgħa sħiħa sabiex titfisser il-fatt li s-siġil tal-fidi irrid anki żmien biex jissaħħaħ u mhux biss bħalhom aħna wkoll għandna bżonn li kontinwament niġu malma aktar, niddawlu aktar xi fisser li Ġesu qam minn bejn l-imwiet.
U f'dan il-kuntest kollu għandna dettall ieħor li d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa. Il-biża tad-dixxipli hija l-biża tagħna, hija l-biża tagħhom frott il-fatt li l-Messija kien falla fil-proġett tiegħu. Għandna hawnhekk ukoll eku ta' dak li d-dixxipli fi triqthom lejn Emmaus jgħidu lil Ġesu li qiegħed jakkumpanjahom mingħajr ma jafu li huwa l-Messija. Jgħidulu aħna konna nittamaw, ittamajna fih, imissa ġa ilu 3 ijiem mejjed. Din hija l-esperjenza hekk tal-biża. Il-biża li twassalna sabiex ninagħlqu. Forsi anki aħna xi drabi meta nistennew sinjali mill-mulej u dawn is-sinjali ma jaslulniex kif nixtiequhom aħna, li spiss huma sinjali spettakolari, sinjali li jidhru li jinħassu, allura kapaċi xi drabi nibdew naqtgħu qalbna u nirtiraw. Il-biża kapaċi tilab ħafna bina, nagħlqu l-bibien tagħna, insibu dawk is-sikurezzi folots tagħna, bħalma għal dan l-apostli kien sar iċ-ċenaklu, il-post fejn jippruvaw jinħbew għax imbeżżejn mill-lut, imbeżżejn mill-konsegwenzi li mxew wara mgħallem li b'xi mod kien iddeludihom, li b'xi mod ma kienx wieġeb għal ħolm għall-aspettattivi tagħhom. Hija l-esperjenza li anki aħna ngħaddu minnha din tal-biża. Meta naħsbu li aħna weħidna, meta naħsbu li l-mulej telaqna, hekk fil-marda tagħna, fl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Imma propju f'dan l-ambjent ta' eluq, ta' biża, hemm anki aspett pożittiv. Il-fatt li d-dixxipli kienu flimkien. Għax tendenzjalment il-biża tagħmilna persuni li nibdew nattakkaw il-xulxejn, ninfexxu kontra xulxejn. Biżżejjed naraw ukoll dan iż-żmien ta' inċertezza, ta' tensjoni, tal-pandemija bir-restrizzjonijiet tagħha, kif qed taffettwa s-saħħa tagħna mentali, il-paċenzja tagħna ma' xulxejn, ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, l-biża kif tilab magħna u kif tiżdied ir-rabja, kif jiżdiedu anki u xek in-nervi tagħna għal xulxejn, il-mod kif aħna stess kapaċi nkunu xi drabi aggressivi bejnietna, huma esperjenzi li qegħdin ngħixuhom fil-kuntesti ta' djar tagħna. Imma dawn id-dixxipli jgħallmuna xi ħaġa importanti kemm hu sabiħ anki meta mbeżża tibqa' flimkien. Infatti hemm xi studjużi hekk jgħidu li jekk nikkonsidraw ftit l-apostli li kienu 12 u li wieħed minnhom kien tgħallaq Ġuda u li wieħed minnhom nafu li ma kienx hemm Tumas, allura kien baqa' 10. U n-numru 10 huwa n-numru ta' lut adulti li huma meħtieġa għal ċerti obbligi reliġjużi. Il-kworum għal assembleja liturġika ludija l-inqas li jista' jkun huwa ta' 10. Il-minjan jissejħula. U forsi din riflessjoni tenna ftit nindunaw li il-mulej meta ninsabu flimkien, anki jekk forsi mbeżżejn u bil-bibien magħluqin, anki jekk qegħdin f'tensjoni fil-ħajja tagħna, kemm importanti nibqgħu flimkien. Dan huwa s-sens li jiena xorta nibqa' inħossni parti minn familja ta' Alla, anke meta l-uġigħ tiegħi jew it-toqol tiegħi jew it-tħassib tiegħi donnu ma jista' jifhmu ħadd għax ħadd huwa flok ħadd inħobbu ngħidu. Dan ifisser il-fatt li anki jien kapaċi issa xi mill-ġdid inkunu nistgħu niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien bħallum ġimgħa. Niġi fid-dar ta' Alla biex nibqa' flimkien ma' ħuti. Ma jimpurtax għax hemm il-biża, ma jimpurtax għax il-fidi tagħna tsappab, ma jimpurtax għaliex donnu xhieda li smajna bħalma kienu semmew dawn ta' Marija ta' Magdala li rat lil mulejr xoxt maħniex qegħdin inniżluha biżżejjed fil-ħajja tagħna. Imma aktar li nibqgħu flimkien.
Għax il-mulej għalilna fejn 2 u 3 ikunu miġbura f'ismi, hemm jien inkun f'nofshom. Il-mulej huwa f'nofs il-poplu tiegħu. Huwa f'nofs dawk li jinsabu fl-imkien. U propju għaliex hemm dan il-kuntest hawnhekk hija l-aħbar sabiħa. Iva l-bibien magħluqin, iva mill-biża' tal-Lut. Iva kien sar fil-għaxija. Kien diffiċli jomoduha li Ġesu tassew irxoxta. U f'dan kollu xiġri. Ġi Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Ġesu huwa dak li jgħaddi mill-bibien magħluqin. Din hija l-fidi tagħna. Ġesu jgħaddi anke meta aħna frott il-biża' ningħalqu. Ġesu joqgħod f'nofsna anke meta donnu aħna stess bħala nsara, jew forsi fil-familja tagħna ma nafux tassew fejn sejrin, jew x'qegħdin ngħixu. Ġesu jiġi u joqgħod fin-nofs. Hija l-pożizzjoni ta' dak li huwa l-fus li miegħu jintrabat kollox. Ġesu huwa l-pedament tal-ħajja tiegħi. U dan Ġesu li propju għalilna hekk fl-aħħar ċena meta tkellem mid-dilja u l-fera li hu d-dilja u aħna l-frijej ħan nisimgħu dal-Vanġelu f'wieħed mill-ħdud ta' dan iż-żmien tal-għid. Ġesu jgħid mingħajr li ma tistgħu tagħmlu xejn. Tassew mingħajr Ġesu ftit li xejn nistgħu nagħmlu. Huwa biss Ġesu il-mulej hekk is-Salvatur tiegħi. Huwa l-mulej li kapaċi jagħtini xi ħaġa li ma nistax niksibha waħdi. Isliem, il-paċi. X'in Ġesu qiegħed jgħid għal darba darbtejn f'din is-silta, anzi għal 3 darbiet, isliem għalikom, mhux qiegħed jgħid sempliċement tislima bħal meta aħna ngħidu bonġu, bonswa, baj. Imma Ġesu qiegħed jagħti ir-rigal tal-paċi, il-paċi tal-qalb. Dik il-paċi li saret possibbli għal Ġesu ġarraf il-ħitan mibnija frotti dnub. Għal Ġesu kapaċi jagħmlilna l-qalb tagħna sħiħa. Għal Ġesu kapaċi ifejjaqna. Il-paċi li jagħti Ġesu huwa r-rigal tar-rebħa tiegħu fuq is-salib. Dik il-paċi li kapaċi tgħix anki meta ngħaddu minn ċirkustanzi fejn donnu m'għandniex serenità biżżejjed. Il-paċi li jagħti Ġesu mhijiex il-paċi ta' meta niddeċidu li ma naqalgħux affarijiet bejnietna nagħmlu ta' birruħna li mhu qed jiġri xejn. Paċi tal-qoxra jew tal-konvenjenza. Il-paċi ta' Ġesu mhijiex bħal dik tar-Rumani ta' żmienu li frott it-teddid li setgħu jagħmlu minħabba l-qilla u l-armi li kellhom, allura b'xi mod il-popli kienu kapaċi jgħixu jissapportu lil xulxin. Imma l-paċi li jagħti Ġesu hija paċi ta' ġewwa tal-qalb u din hu biss jista' jagħtiha. Forsi wkoll jekk bħalissa neqsin mill-paċi tal-qalb meta ngħidu m'għandix kwiet, nista' nitlob lil Ġesu jagħtini ir-rigal tal-paċi tiegħu. Għaliex hija sabiħa li jekk l-aħħar kelma ta' Kristu fuq is-salib fil-kapitlu ta' qabel dan, f'San Ġwan kapitlu 19, hija kollox u mitmum, l-ewwel kelma tal-irxoxt li d-dixxipli tiegħu hija isliem għalikom. Għax Kristu ta' ħajtu għalina ħabna l-aħħar hija possibbli issa li nirċievu il-paċi tiegħu. Il-paċi li tfejjaq il-ġrieħi ta' qalbna u l-ġrieħi ta' bejnietna. Kif għalhekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Hawn insistenza fil-Vanġeli tal-apparizzjoni ta' Kristu xox tad-deri tiegħu li Ġesu ma kellux ġisem fantasma, imma kellu ġisem veru. Huwa ġisem glorjuż li jaħdem il-bibien magħluqa, li jidher u jgħib. Imma huwa ġisem li huwa mmarkat bil-marki tal-passjoni. Ġesu li juri l-idejn u l-ġenb.
Fil-Vanġelu skont San Ġwan il-ġemp, il-kustat huwa ħafna importanti. Niftakru dak li smajna nar il-ġimgħa l-kbira. Li xin Ġesu miet, is-soldat blanza jinfidlu ġembu u minnu joħorġu demm u ilma. Dan huwa l-ġemp minn fut ta' Kristu. Huwa biss li msallab li ġordin il-pjaga tal-kustat minn fut. Huma dawn biex ngħidu hekk il-marki tal-identità tal-irxoxt. L-irxoxt narfuh għaliex huwa l-imsallab. Jekk aħna nimmaġinaw il-Ġesu bħala Ġesu li huwa maqtuħ mir-realtà tagħna, ninsew min hu Ġesu. Ġesu huwa dak li sar bniedem, li jgħix fostna, li taba bil-mart u bid-djufija tagħna. Ġesu huwa dak li lilna tagħna ħajtu sal-mewt tas-salib u għamil li mwiet. Jekk jiena ninsa dil-verità, allura nirriskja li nkun naf Ġesu b'nofs aktar milli b'verità sħiħa. Ġesu li juri idejh u ġembu. Ġesu li rxoxt huwa Ġesu li msallab. U għalhekk id-dixxipli jifirħu. Għaliex dawk il-pjagi li kienu pjagi ta' mistħija. Pjagi li ma jistewx inizlu wara huma u laqqas aħna kważi kif il-mulej tal-glorja li ben ta' Alla. Spiċċa f'tant umiljazzjoni, spiċċa f'idejn il-bnedmin, spiċċa moti l-kundanna tal-misħutejn. Imma dawk il-pjagi jsiru fi Kristu rxoxt sinjali li jqajmu ferħ kbir fid-dixxipli. Kif jgħid is-Salm, il-ġebla li warbu l-bennejja mistmerra minn kulħadd saret il-ġebla tax-xewqa, l-pedament ta' kollox. Bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Straordinarju Ġesu kif ibiddel il-marki tar-rebħa apparenti tal-ħażen fuq il-ġust li huwa Kristu għas-sinjali tar-rebħa tiegħu fuq il-mewt u fuq id-dnub. U għalhekk nistgħu aħna stess nersqu lejn dan Ġesu. Għalfejn għad Ġesu irxoxt huwa il-mulej li jġorri l-pjagi. U fil-pjagi tiegħu nistgħu aħna wkoll inħallu lilu ifejja il-pjagi tagħna. Bil-pjagi tiegħu jgħid San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu aħna ġejna infejqin huwa jikkwota l-profeta Iżajja. U għalhekk għandna nimxu fuq l-eżempju ta' dan Ġesu. Aħna spiss nippruvaw nagħtu l-pjagi tagħna, dawk li huma id-dnubiet, dawk li huma l-infedeltajiet tagħna, dak li ġalna nirexu nistħu minna nfusna meta aħna stess niftakruhom. U allura nippruvaw nattuhom. Xi drabi nippruvaw tant nifgawhom u jibqgħu jilagħbu bina għax minn għalina m'għandhomx effett fuqna ma jibqgħu hemm. Nibqgħu aħna stess ma nafux kif noqogħdu bi kwietna f'qalbna. Għax dawk il-pjagi iridu jindafu, iridu jintmessu, bħal meta jkollok ferita fuq il-ġisem, jekk ma taddafix tispiċċa sabiex tikkankra. It-tindif xi drabi jitlob ukoll ħruq, esperjenza ta' naqra dbatija. Imma ma ħallix il-Ġesu jmissli l-pjagi ju, allura ma nkunx qed inħalli l-Ġesu ifejjaqni. Hekk hawnhekk nixtieq insemmi hekk poeżija li iltqajt magħha ta' wieħed saċerdot Ministru Ingliż, Edward Shillito, li kien saċerdot tal-Knisja Anglikana li qat rib is-soldati fit-trunċieri matul l-ewwel gwerra dinjija, ra dak il-massakru kbir li seħħ u ħareġ poeżija li kemm xejn popolari, anki tiġi kantata f'forma ta' innu, jisimha Jesus of the Scars, Ġesu mimli bil-ġrieħi. U fl-aħħar strofa tagħha ku jgħid dan il-kliem sabiħ li jfisser anki dan Ġesu li juri jdejh u ġembu. Jgħid the other gods were strong, but thou wast weak. They rode, but thou didst stumble to a throne. L-allat l-oħrajn li nimxu warajhom xi drabi jidhru qawwijin. Inti dak Alla iddajjef. U jkompli jgħid
But to our wounds, only God's wounds can speak. And not a God has wounds, but thou alone. Lebda Alla mandu l-ġrieħi, il-feriti, ħlifinti. Dan huwa Alla veru tagħna. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom, islim għalikom, kif il-missier bat lili hekk jien nibat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom, ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Hekk hawnhekk Ġesu jagħti l-missjoni tiegħu. Għaliex issa Tom il-ħelsien, id-dixxipli, jista' jibgħathom ikomplu l-missjoni tiegħu. Niftakru li aħna wkoll il-missjoni li għandna fid-dar, il-missjoni li għandna bħala ansara, mhijiex missjoni li rridu nivvintawha aħna. Imma huwa Ġesu li jibgħatna f'ismu, inkomplu aħna stess immissu l-pjagi ta' ħutna u nagħtu lil ħutna il-fejqan, il-paċi ta' Ġesu. Ġesu wkoll jagħti l-Ispiritu Santu din is-silta l-ewwel parti tal-Vanġelu ħanerġgħu nisimgħuha fejn il-50. Għaliex hawnhekk għandna dik li tissejjaħ il-Pentekoste ta' Ġwanni. Għandna dal-mument li fih Kristu jonfoħ fil-bniedem il-ġdid l-Ispirtu tal-ħajja. U dal-Ispirtu marbut mal-esperjenza anki tal-maħfra tad-dnubiet. Ġesu jagħtina din il-maħfra tiegħu. Illum il-ħadd tal-ħnina divina, dan hu s-sens tagħha. Il-ħnina ta' Alla. U jekk jiena u inti ma nduqux l-esperjenza ta' dan il-fejqan tal-maħfra tad-dnubiet, ikun ħafna diffiċli għalina li tassew inkunu għexna il-laqgħa tagħna ma' Ġesu il-xoxt. Għalhekk huwa anki importanti għalina li ngħixu s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, dak li nsejħulu s-sagrament tal-qrar. Mhuwiex sagrament biss sa żmien ir-randan. Huwa sagrament ta' fejqan fil-mixja tiegħi kontinwa wara l-mulej Ġesu. Is-sagramenti kollha joħorġu mill-qawmien ta' Kristu, minn dal-kustat minn fuq tiegħu. U jekk jien irid nagħmel esperjenza ħajja ta' Ġesu, irid inħallih imiss il-pjagi ta' dnubieti u jagħtini l-esperjenza tal-maħfra, l-Ispirtu tiegħu li jġeddet il-wiċċ tal-art, li jġeddet anki l-qalb tiegħi u tiegħek. U għalhekk tajjeb li anki f'dan iż-żmien tal-għid infittxu l-mumenti li niċċelebraw, għax ċelebrazzjoni hija din tal-ħnina ta' Alla, is-sagrament tal-qrar. Hekk aħna nistgħu nsiru strumenti wkoll tal-maħfra ta' Alla hekk bejnietna. It-tieni silta tal-Vanġelu tintroduċina għal Tumas. Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu it-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lil-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. M'għandniex għalfejn naqtu qalbna meta minkejja li jiena u inti għandna qalbna ferħana b'Ġesu, x'innaqsmu din il-fidi mal-oħrajn insibu reżistenza. Hekk niftakru ħadd il-għid fil-għaxija. F'dan il-jum tal-għid mill-ġdid insibu diffikultà li semmejna fil-bidu. Id-diffikultà li wieħed jemmel li Kristu qam. Nimmaġinaw ftit setgħu ħassew dal-10 apostli, qed jgħidu lil sieħbhom isma' rajna lil-mulej, il-mulej qam. U dan jgħidilhom jien ma narax, ma mmix, ma nemminx. Għandna diġà l-esperjenza tal-Knisja Apostolika, tal-Apostli, li tara u xek, ix-xandir ta' dil-bxara li jissib mimma jemminix. Imma naraw ukoll xi ħaġa din l-esperjenza.
naraw kemm nistgħu aħna stess quddiem id-diffikultà li nħossu. Nġib quddiem għajnejja ġenituri imweġġejn li waħlu fihom infushom għax ulidhom m'għandhomx l-istess ħeġġa għal fidi nisranija li huma ppruvaw jagħtuhom meta kienu għadhom ċkejknejn. Nimmaġina fil-familja fejn parti jew il-mara jew ir-raġel ma jistgħux jaqsmu mal-persuna l-oħra li jħobbu ma' marthom jew ma' żwieġhom l-esperjenza tal-fidi li qegħdin jagħmlu, forsi anke għal ċertu laqat immorru weħidhom u jħossu dak it-toqol f'qalbhom, imma kif ma nistax hekk nagħti din il-ħeġġa lill-persuni li tant inħobb, lill-persuni qrib tiegħi. Din is-silta turini li m'għandix għalfejn naqta' qalbi. Pjuttost il-ħlewwa. Dik il-ħlewwa li Donna żammet lil Tumas hemm ġew, immaġinaw kieku d-dixxipli ħadu għalihom. Tumas kien jibqa' magħhom biex 8 ijiem wara jiltaqa' ma' Ġesu. Araw ftit hawnhekk ukoll il-paċenzja. Ħadd ieħor forsi ma jifhimnix, forsi jgħidli ma nemminx, forsi jgħidli jien għalija dawk huma aħmerijiet, imma għandi nemmen fil-qawwa tal-mulej li bil-mod il-mod jaħmi u jipprepara il-qalb. Dik il-ħlewwa li anki Pietru isemmija fl-ewwel ittra tiegħu li aħna dejjem inwieġbu lil min jitlobna ir-raġuni tat-tama tagħna, inkunu kapaċi nwieġbu dejjem bil-ħlewwa u bir-rispett. Anki fid-dar tiegħi, anki ma' wliedi, anki ma' marti u ma' żewġi, anki ma' sħabi fuq ix-xogħol. Inwieġeb bil-ħlewwa u bir-rispett. Għaliex naraf li din hija esperjenza li biex tasal li biex temmina titħalli lil mulej imissek. U forsi xi drabi li nista' nagħmel jien frott il-ħlewwa x'inhu li nitlob għal dik il-persuna u li nibqa' nagħti xhieda jien stess ta' persuna li nimxi wara l-irxoxt li ġewwa fija hemm ta' bilħaq ħajja ġdida, dik il-ħajja ta' Kristu li tenni ngħix mhux għalija nnifsi imma l dak Alla li ħabni u taħajtu għalija. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qagħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikum. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmen ta' xrajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Miġdiet hawnhekk naraw il-ħlewwa tal-irxoxt. L-irxoxt huwa qawwi, ma jaqafx quddiem bibien magħluqin, imma għandu ħlewwa tal-għaġeb biex bil-mod il-mod jiftaħ il-bieb tal-qalb tal-bniedem. Xorta jerġa' jmur jgħaddim il-bibien magħluqin għand dawk li huma tiegħu li għadhom imbeżżejn mill-lowt kif kienu ġimgħa qabel u jmur fejn Tumas. U lil Tumas ikellmu fuq id-dubju tiegħu biex imiss il-pjagi li qal li kieku ma jmissomx ma jemminx. Tumas imsejjaħ it-tewmi xi ftit jew wisq jista' jkun ukoll it-tewmi tagħna u aħna tiegħu. Għax aħna l-koll ngħaddu mill-esperjenzi tad-dubju kif għaddew l-10 sħabu l-oħrajn l-apostli qabel li aħna stess xi drabi ma rridux nemmnu biżżejjed li Ġesu qam mill-mewt. U dan xi drabi huwa d-dubju ta' min mhux lest li iħalli lil Alla jissorprendih. Is-sorpriżi ta' Alla li jmorru lilin mill-iskemi ta' moħħna. Tumas huwa d-dixxiplu taraħ fil-Vanġeli ħafna konkret li jrid l-affarijiet konkreti. Meta kien sejjer Ġesu hekk Betanja u kien hemm it-teddida fuq il-ħajja tiegħu, Tumas jgħid ejja ħammorru mmutu miegħu. Meta Ġesu jkellimhom fuq il-missier u li jmorru għand il-missier jgħid kif nistgħu immorru jekk ma nafux it-triq. Huwa dak li jrid l-affarijiet konkreti.
Ġesu ma jibżax minn din l-isfida tal-affarijiet konkreti. Imma jitlobna wkoll biex aħna li nkunu missejna l-pjagi tiegħu, nkunu nistgħu nkunu konkreti fil-mod kif aħna immissu l-pjagi ta' xulxin u nfejqu l-pjagi ta' xulxin. Il-Papa Franġisku f'kumment għal dan il-Vanġelu jgħid li bħalma Tumas talab li jmiss il-pjagi ta' Ġesu, aħna wkoll mitlubin u xek li jmissu l-pjagi ta' Ġesu. Mhux tant f'Ġesu irxox bil-ġisem glorjus tiegħu, daqskemm fil-ġisem tiegħu li hija l-Knisja, daqskemm f'dawk il-ġrieħi ta' ħutna li huma fil-bżonn. Jien nista' mmiss il-pjagi ta' Kristu jekk inkun kapaċi mmiss il-pjagi ta' ħut il-bnedmin. Għax hemmhekk hemm dik il-kelma ta' Ġesu li tgħid ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Din hija kelma li Ġesu jgħid għalija u għalik. Aħna ma rajniex, imma nemmnu lil dawk li raw bajnejhom, li messew bidejhom lil verb tal-ħajja, kif jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu. Nemmnu lil dawn ix-xut li huma ltaqgħu ma' Kristu il-xoxt. U sal-lum, 2000 sena wara, aħna stess nistgħu immissu din l-esperjenza, li hija esperjenza personali. Ninnutaw ftitek dik l-istqarrija ta' Tumas, mulej tiegħi u Alla tiegħi, hija stqarrija mill-isbaħ. Il-kredu miġbur kollu f'dan l-arfien li Ġesu mejjed u l-xoxt huwa il-mulej tiegħi, allura m'hemmx sidin oħrajn f'ħajti, huwa l-Messija li jaħlisni, huwa Alla tiegħi. Hija mixja li nsibu fil-Vanġelu skont San Ġwan mill-bidunet mill-ewwel kapitlu sa dan il-mument. U jaħlaħna wkoll hekk nissieħbu ma' Tumas biex ikollna l-kuraġġ. Nagħmlu ftit din il-mistoqsija, fejn immiss il-pjagi tiegħek Ġesu fil-ħajja tiegħi? Fejn nista' nagħmel esperjenza vera u personali tiegħek f'ħajti biex jiena nkun nista' ngħid mhux biss dak li qalu l-oħrajn, imma nista' ngħid tassew mill-qiegħ ta' qalbi inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Fl-aħħar għandna l-ewwel għeluq konklużjoni tal-Vanġelu skont San Ġwan li jgħid hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu l-Messija liben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Jekk aħna nħallu il-ħajja ta' Ġesu imsallab u l-xoxt tmiss il-ħajja tiegħi, tmissni fil-laħam il-ħaj, allura ngħaddi mill-mewt għal-ħajja. Jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 vers 14. Nafu li għaddejna mill-mewt għal-ħajja, dan nafuh, ara kif nafuh li jkollna l-ħajja f'isem Ġesu, għax inħobbu lil ħutna mimma jħobbx jinsab fil-mewt. Għax il-ħajja li tani lil xoxt mhix il-ħajja bioloġika, il-bios, li l-koll rridu ngħadu mill-esperjenza tal-mart u tal-mewt. Imma hija l-ħajja bil-Grik zoe, hija l-ħajja ġdida, il-ħajja li jiżra fina lil xoxt li hija ħajja ta' dejjem. U din il-ħajja tiftaħna mill-għeluq ta' qalbna għal din il-mixja ta' mħabba. Nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja, dan nafuh għax inħobbu lil ħutna. Ejjew għalhekk eżis nitolbu lil mulej Ġesu biex ta' bil-ħaq jidħol fil-bibien magħluqa ta' qlubna, jidħol hemmhekk fejn hemm il-biżgħat tagħna, ifejja l-ġrieħi ta' dnubietna. Nixxenqu mingħand il-mulej ir-rigal tal-Ispirtu tiegħu biex ta' bil-ħaq iġeddet il-qalb tagħna, jagħtina l-maħfra ta' dnubiet. Nitolbu lill-mulej jagħmilna tewmin mal-Apostlu Tumas fil-mixja tal-fidi tagħna biex naslu aħna wkoll dejjem aktar biex nistqarru mulej tiegħi u Alla tiegħi. U nagħlqu bi ħsieb li jagħmel il-Papa Franġisku propju fuq
it-tmiem ta' din is-silta tal-Vanġelu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb, jgħid San Ġwan. Il-Vanġelu u l-ktieb tal-ħnina ta' Alla li wieħed għandu jaqra u jerġa' jaqra. Għax dak li Ġesu qal u għamel u espressjoni tal-ħnina tal-Missier. Imma mhux kollox ġie miktub. Il-Vanġelu tal-ħnina jibqa' dejjem ktieb miftuħ li fuqu jissuktaw jinkitbu is-sinjali tad-dixxipli ta' Kristu, ġesti konkreti ta' mħabba li huma l-aqwa xhieda tal-ħnina. Il-koll aħna msejħin insiru kittieba ħajja tal-Vanġelu, ħabbara tal-bxara tajba lil kull bniedem tal-lum. Dan nistgħu nagħmluh billi nqiegħdu fil-prattika l-emejjel tal-ħnina li jmissu l-ġisem u r-ruħ li huma l-istil tal-ħajja tan-Nisrani. Permezz ta' dawn il-ġesti sempliċi u qawwija li xi drabi lanqas jidhru nistgħu nżuru lil dawk li huma fil-bżonn, ħanwaslulhom il-ħlewwa u l-faraġġ ta' Alla. Hekk inkomplu nwettqu dak li jagħmel Ġesu nhar lejt meta nefaħ fil-qlub tad-dixxipli mbeżżejn il-ħnina tal-Missier u sawwab fuqhom l-Ispirtu Santu li jaħfer id-dnubiet u jagħti l-ħajja.
Iberikom Alla, jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Wassalnilkom xandira diretta mis-Santwarju Parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex tal-Lezzjo Divina ta' Tini Ħadd fi żmien Qaddis tal-Għid, immexxija minn Dun Richard Nazzareno Farrugia. Din il-lezzjo tkunu tistgħu terġgħu issegwuha kemm fuq il-midja soċjali tad Djoċesi u anki tiġi mxandra fuq Shake TV il-lejla stess wara l-10:30 ta' bil-lejl. Natukom appuntament għal bħallum ġimgħa għal lezzjo tat-tielet Ħadd tal-Għid minn Dun Joseph Merċieqa. Insellmulkom.